Illum gradwaw 367 student fil-Fakultajiet tal-Arti, l-Istitut tal-Iżvilupp Sostenibbli, l-Istitut tal-Istudju fil-Malti, kif ukoll fil-Fakultà tal-Mediċina u Kirurġija u l-Fakultà tat-Teoloġija. Waqt il-gradwazzjonijiet tal-lum il-professoressa Helen Grek mill-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa fid-diskors tagħha qalet li l-proċess ta' tal-lim għandu jkun wieħed tul il-ħajja kollha. Żiedet li meta wieħed isir ġenitur jista' jieħu l-parental leave u waqt li jiffoka fuq it-tfal, jiffoka wkoll fuq l-istudji. Bl-istamina u bl-inizjattiva wieħed jista' jiddedika ħin ta' kwalità għat-tfal u anke għall-istudju. Il-professoressa Grek faħret l-impenn li l-Università tinvesti fir-riċerka, iżda dan l-impenn jista' jkun ferm akbar kieku jkun hemm aktar fondi. Hemm nuqqas ta' assistenti u nuqqas ta' laboratorji f'mument fejn is-soċjetà Maltija għandha bżonn tibni pont bejn ir-riċerka u l-industrija. Fost dawk li gradwaw illum hemm ukoll il-kollega ta' One News Lian Bajjada li gradwat mill-Fakultà tal-Arti fil-Malti f'livell ta' baċellerat.